Tnediet inizjativa finanzjarja ta' 100.000 euro għal-ħames komitati reġjonali bilan liħeju pjan integrali li identifika bżonijiet partikolari fi reġjun taħħom, dan għandu jisir b-mod li jizijt il-kooperazzjoni bejn il reġjuni u l-komunitajiet. Inizjattiva li t-tihdet u li l-importanza li l-gvern etjati li l, e l, -l ekonomiku. Zvilup li jista sa' ansitra xie aktar, jek ikun un aħjar l-bżonijiet tal-komunitajiet kolla maltinu Sabiex jintlaħa il-livell miċtieq, id il direttorat tal-gvern lokali ħareġ dokument gwida għal reġuni biex iħeju aħjar il-pjan taħħom. Imbat, il kun ikun jistaj jolloka finanzjament speċjali biex jiġu ndirizzati l-ħtiġijiet partikolari tal reġuni u tal konsilli lokali. Dawn tal ħarum għamħedġa biex iħeju strateġiji li jindirizzaw id-disa objettivi, fostom, zida fil-qari bħala parti mill-ġlida kontra l-illitterizmu, impen favur il-patrimonju kulturali permetz ta' attivitajiet li jipromovu l-kultura lokali u kifu kol promozzjoni ta' ħajja permezz ta' attivitajiet sportivi. Il-Segretarju Parlamentari għal-Gvern Lokali Stefaw Bontempo, tempo tenna biex fil-proposti ta' ir reġuni inkludu s-settur publiku u dak privat flimkien ma' dit volontarji. Bek, din il-kollaborazzjoni bejn il-partijiet interessati twassal għal-pjanijiet iktar holistiċi li komplementaw il-bżonijiet ta' daw kolla affetwati.